Jekk inkunux mal-mejda jew ant tal-merċa, l-istejjer jiġuna naturali. Donna ma nafux infissru lilna nfusna mingħajr ma ninqdew bir-rakkont. Il-kittiba l-kbar ukoll jinqdew bl-istejjer sabiex niddevertu bil-kitbiet tagħhom, bid-differenza li jippreżentawhomna b'aktar kreattività. Meta l-kittiba jfasslu storja, iridu joqogħdu attenti għal elementi essenzjali bħal karattri, l-ambjentazzjoni u l-plott. Meta kittiba jew kittib jaħdmu fuq karattru, ġeneralment ifasslu profil sabiex il-karattri tagħhom ikunu konsistenti tul l-istorja. Dan ma jfissirx li karattru mhux se jiżviluppa tul l-istorja. Infatti, nistgħu niddistingwu bejn karattri ċatti u karattri tondi. Il-karattri ċatti huma dawk il-karattri li ma jikbrux tul l-istorja u jaqbel li nevitawhom fil-kitbiet tagħna. Filwaqt li l-karattri tondi jiżviluppaw minn parti għal oħra tal-ġrajja. Nistgħu niddistingwu wkoll bejn karattri ewlenin jew prinċipali, jiġifieri l-karattri l-aktar importanti, u dawk sekondarji, jiġifieri karattri inqas importanti. Insibu wkoll tipi oħra ta' karattri, bħal protagonista, li jaħdem favuran partikolari fi-storja. Ngħidu aħna Mulan, u l-antagonista, li jaħdem kontra l-protagonista, ngħidu aħna Shan Yu. Fil-letteratura moderna, sirna niddistingwu aktar u aktar bejn l-eroj, ngħidu aħna Marku Falzun f'Raġel bil-Għaqal, u l-anti-eroj, bħal Fredu Gambin fil-Gaġġa. Mal-karattri nistgħu nsemmu wkoll in-narratur, li fi ftit kliem huwa l-karattru li jirrakkonta l-istorja. Xi drabi niltaqgħu ma' narraturi fl-ewwel persuna, jiġifieri narraturi li jirrakkuntaw permezz tal-pronomi jien, imma ħafna drabi l-istejjer li jaslulna jkunu fit-tielet persuna, jiġifieri rrakkuntati permezz tal-pronomi u jew i. L-ambjentazzjoni hija aspett ieħor importanti ħafna fi-storja. Il-karattri ma jistgħux jeżistu jekk mhux f'dinja u fi żmien partikolari. Il-lokalità u l-epoka li fihom isseħħ l-istorja, flimkien mal-burdata, huma kontributuri ewlenin għall-atmosfera. Jekk tixtieq toħloq ambjent konvinċenti, huwa importanti li tkun mitħla sew tal-postijiet li fihom qed isseħħ il-ġrajja tiegħek u li tirriċerka sew l-epoka, speċjalment jekk qed tikteb storja li sseħħ fi żmien ieħor, bħalma jiġri f'diversi romanzi storiċi u f'kitbiet futuristiċi. Fl-aħħar nett għandna l-plott, jew in-nisġa, li ġeneralment jibda b'espożizzjoni li fiha jiġu stabbiliti l-karattri u l-ambjent, ikompli bl-azzjoni ċentrali u jikkonkludi b'soluzzjoni. Tajjeb ngħidu li tmiem mhux neċessarjament għeluq, anzi, teżisti tendenza li tmiem jitħalla miftuħ. Sintendi, hemm ħafna aktar xjinat dwar l-elementi li jsawru storja mill-karattri, l-ambjentazzjoni u l-plott. Biss dawn it-tlet elementi bejnietom joffrulna qafas sod sabiex permezz tiegħu infasslu l-istorja tagħna. U fuq kollox, storja ma tridx issegwi r-regoli biss, imma trid tkun divertenti. U għaldaqstant, nistgħu nżidu element ieħor importanti, li nikdbu storja li nafu li se nieħdu gost naqrawha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.